illum ħanurukom xi ħaġa pożittiva. Dawn tikel ħomor xi huma? Fejn ħanibdlu l-ġebel. Qed ngħinu fir-restaurazzjoni. CNG Trekventures. In collaboration with CNG Photography, Adventure Shop, Vassallo Group, The Club Fitness Center, Asolo. Mela l-aħwa nilqakom magħna għal-vlog ieħor interessanti. Illum sammur nagħmlu biċċa avventura qegħdin ġewwa l-birgu, hawnhekk warajja kif tistgħu taraw il-pjazza tal-birgu. U ħammorru nżuru x-xogħol ta' restaurazzjoni li qed isir fuq il-berġa tal-Ingilterra. Mela s-soltu dejjem inberru għax qed naħallu ħafna binjiet, binjiet antiki jaqgħu u jiddeterjoraw. Illum ħanurukom xi ħaġa pożittiva. Fis-seklu 16 kienet ta' waħda mara Katarina Abiela. Mbagħad strawa l-kavallieri biex jakkomodaw il-kavallieri li kienu fl-ordni ta' San Juan, kavallieri mill-Ingilterra, minn Wales, minn Scotland, minn Ireland. Il-kumpanija Pisani Restoration Limited ġiet inkarigata biex tagħmel dan ir-restawr. U aħna se nkunu qed naraw u naqsmu magħkom fid-dettall ix-xogħol li jsir meta ngħidu restawrazzjoni xi tfisser. Maħna se jkonna l-Jonathan Pisani, il-fundatur u direttur tal-Pisani Restoration Limited. Ħana kbira, għu? Mela, nilqaw maħna l-Jonathan, grazzi Jonathan tal-ħin tijak li biex tispjegħanna. Nixtieq nkunu nafu, aħna u s-semmija. Meta tgħid il-kelma restaurazzjoni, xi tfisser eżatt? Jiena li naf jiena pereżempju tkun għaddej m'għandej xi binja u wara li titlesta tara ġebla sabiħa u ġebla antika. Kif jiġi eżatt ix-xogħol ta' restaurazzjoni? Eżatt, wara dik li tara ġebla sabiħa u rranġat hemm ħafna ħafna xogħol. Law tibda billi tanta bil-ġebla. Ix nittuqgħod tatteb, pereżempju ħsara jekk tkun dejjel baħar differenti milli tkun. Eżatt, għandek ħafna ħafna ħsara differenti. Pereżempju għalhekk għandna triq dejqa, allura ħsara differenti milli tkun triq traffikuża jew triq fejn faċċa tal-baħar. Għawak ma nasif li kena ħafna ħsara ta' tħarħen tal-karozzi għek, u ma nasif li ma jaddux. Għawak kif għattaraw, basta ġdejja, id-din il-birgu, ġifiri naħseb bil-kem jaddu karozzi għaw assist. Mela ġonetin, nistaw nistaw ġawu, nibdew naraw. L-ewwel ħaġa ġonetin, daw it-tikek il-ħomor, għax jiena naqra kurjuż. Daw it-tikek il-ħomor, xinu ma? Fejn nibdlu l-ġebel. Ej, daw kull fejn għaw tikka ħamra, jizdit tinbidel l-ġebla. Nimmarkaw ma l-perejt. U ma s-supretendenza. U xid determina ktibdi li ġebla jew le? Mela daw id-determina li jimbidlu minħabba li kienu diġa mbidlu fil-modi, kien sar xi restaw fil-modi, però intużat ġebla inferjuri. Infatti diġa tmerm. U da kollox franka, le? Kollox franka. Jiġifieri hawn tip ta' ġebla franka u tip ta' ġebla oħra differenti? F'din il-binja le franka bissaw. Imma ilgħala ntużat pereżempju x'tip ta' ġebla differenti kienet intużat ħażin. Mbagħad franka għandek ħafna tipi ta' franka, din intużat ġebla sol, tkun inferjuri. Fej, allura ħajkonna nerġgħu nibdluha kollha minħabba li diġà. Kull fejn hawn ġebla sol ħadd inbidel jiġifieri. Mill-ġewwa minn barra jew il-faċċata biss. Li aħna mal-faċċata biss għandna x'naqsmu. Mela, tlaqna, ħa naraw aktar fid-dettall. Tiegħek hemm sabiħa. Da x'inhu Jonathan? Oh. Dak dawl. Eh, alright. Imkien hawn jew biex taraw intom d-dom ta' ħafna. Kienu żejnu b'ċertu dwar. Dit-tieqa sabu ħames, eh? Iva, antika ħafna. Tonda. Tanċa dak is-sippala. Mela minn dik kif qed taraw minn dik mhux ma ħajn bidel xejn mela. Għax l-għaw x'tikek ħomor. Hawnhekk ġebla tajba. Meta kienu għamlu r-restawr qabel it-tikħil kienu għamlu ħramlu sement. Fej dak hemm ħafna ħsara l-ġebla, allura kellna nerġgħu niftuhom kollha biex inkaħluh bil-hydraulic line. Mela ħanurukom naqra informazzjoni fuq it-tikħil li jsir. Kif x'tgħidilna Jonathan? Hawnhekk qed naraw x'qed naraw. F'dan is-sular qatt ma kien sar intervent, allura taw il-fili oriġinali. Jekk tara hawnhekk ara daw għadhom kollha oriġinali mhux ramlu semen daw. Kollha bil-ġir l-antik. Fejn kienu tajbin żammejnihom kollha, ovvjament fejn kienu miftuħin ftaħnihom u għamilna sempel hawnhekk ara biex nerġgħu nagħmlu bħalhom. Jiġifieri dan l-antik. Qed nifensew hawnhekk fejn ftaħnih. U dan huwa t-tikħel il-ġdid. U l-antik biex kien mamul u l-ġdid biex kien mamul il-materjali. L-antik kien bil-ġir u ramel ta' Malta. U
il-ġdiet li qed nagħmluħra huwa hydraulic lime. Għaret, minn dak li semmejna ftit qabel. Eżatti. Li hu porus. Eżatt. Ħalli l-umdità tgħaddi mit-tikħil milli tgħaddi mill-ġabla. Għaddi ġmieru x-xogħol. Prosa ġonat, eh? Għandna xi plastic repair. Għaldina ra din plastic repair. Għaret, friska. Ġifiri din hija kien hemm il-ġebla l-antika mhux ma biddilniex. Kienet bħala hawnhekk. Eżatti, il-marbra. Dak is-sali fuqha kif għedna l-ewwel u hawnhekk kif tiġi. Meta tkun lesta. Plastic repair. Alright. Tiġi qisha kantun ġdid. Qisha kantun ġdid anke l-kulur meta jinxef. Jiġi l-kulur ta' ġebla ġdida Maltija tal-Franka. Qed ninnota wkoll qed insaqsi ħafna jien, ġonat qed jieħu aġenzja kbira bija. Daw it-toqob x'inhu ma ġanx kien hemm eżatt fih. Mela, dawk huma fejn kien hemm ħafna msiemer kienu jwaħlu xi affarijiet. Tal-ħadid. Ovvja eżatt tal-ħadid fejn ovvjament irridu naqlawhom biex ma jaqsmux il-ġebla. Eżempju hawnhekk għataw xwiet ara irridu naqlawhom. Jibda jsaddad u mbagħad jaqsam il-ġebla. Nidrilljawhom. Jiġifieri intom tistudjaw ġebla ġebla. Bil-fors. Xi bżonn għandek il-ġebla. Inkella jaqsmu l-ġebla tal-ħadid. Mela hawnhekk qed naraw fejn kien hawn. Xi musmar ta' jew gran pont tal-ħadid u qasam il-ġebel kollha tara. U dan huwa xi xogħol li sar qabel. Dan huwa intervent qabel fejn kien hawn probabbli xi lavur immermer jew inkisser u bidlu biċċa żgħira minnu. Tinduna mit-texture u l-kuluri differenti. Da għandek iktar żmien minnu milli minn dan, iktar ġdid, iktar modern. L-ewwel qed tixxarrab sewwa biex ovvjament jaqbadlek. It-tikħil. It-tikħil. Mbagħad tibda timla bil-mod il-mod. Fejn kollok ħafna ħxuna bħalli timlija madwar tliet darbiet erba' x'in kellha jaqalek kollox jew inkella meta jinxef jaqsam kollu. Mela jiena ħa nipprova nkaħħal naqra wkoll. Ma tantx niftakar biex nkaħħal ejjen. Qed ngħinu fir-restaurazzjoni. Tajjeb qed inkassar ġew jew. Tajjeb ħafna. Ħassib li xi ġob miegħek. Il-qudiem. Il-qudiem, il-qudiem. Fih ħafna ħafna xogħol dak it-tikħil, eh guys. Ħajkomplu il-professional sa xina ma tantx intajjeb. Mela, ġonat, ingrazzi tad-dawra li dawwarna u tal-informazzjoni li tajtna. Ibqgħu segwu l-vlogs tagħna, aħna ħa nerġgħu niġu f'temna ma' Jonathan, meta jitlesta dan ir-restawr, nerġgħu niġu neħdu ritratti u nippostjahom mal-vlog, ġifieri jibqgħu segwuna. Ibqgħu nissubscribe fuq il-YouTube channel tagħna, ħallulna l-kummenti u għajdulna fejn tixtiequ li mmorru nżuru għalikom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu? Saħħa u slim.